imxi magħkom. Ħuti, aħna niltaqgħu biex nitolbu għal dawn ħutna li l-Knisja qiegħda tordunhom għad-djakonat ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa tal-mewt u l-qawmien mill-imwiet tal-Mulej Ġesu. Nistqar Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt miljieti. Tija tiegħi bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marja Dejjem Verġni, l-Anġel qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo.
x'aħna il-merħla ċkejkna tiegħek. Naslu fejn daħal qabilna ir-raj qawwi tagħna. Bibne Ġesu Kristu Sidna li għalna u miegħek jgħixu salta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. F'dak iż-żmien Pietru minn l-Ispiritu Santu wieġeb. Kapijiet tal-poplu u xjuħ, intom illum qegħdin tistħarġulna fuq il-ġid li għamilna lil wieħed marit u biex dan ifir. Mela kunu għafu intom il-koll u l-poplu kollu ta' Iżrael. Jekk dan ir-raġel hu hawn qudiemkom qawwi u sħiħ, dan ġara is-saħħa tal-isem ta' Ġesu Kristu ta' Nazaret li intom salabtuh u Alla għajnu mill-imwiet. Dan Ġesu hu l-ġebla li intom il-bennejja warrabtu u li saret il-ġebla tax-xogħol. F'ħadd ħliefu ma hemm salvazzjoni għax imkien taħt is-sema ma hemm isem ieħor mod lill-bnedmin li bih aħna għandna nkunu salvi. Il-kelma tagħmlu. Eżis għaraw li ma għozza għabuna l-missir
nistgħu nsejbu u li Alla u hekk aħna tassew. Għalhekk id-dinja ma tarafniex għax ma rfitx lilu. Eżis is-sabħna u li Alla imma x'se nkunu l-quddiem mhuwiex irrivelat lilna. Madankollu nafu li meta jidher aħna nkunu bħalu għax naraw kif inhu. Il-kelma tal-Malik. Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal: Jiena ir-raj tajjeb. Ir-raj tajjeb jagħti ħajtu għan-naċ tiegħu. Il-bikri li mhuwiex ir-raj u li n-naċ mhuwiex tiegħu jara lupu ġej li jħalli n-naċ u jaħrab u l-lupu jaħtafhom u jxerridhom. Bikri hu u ma jħabbilx rasu lin-naċ. Jiena ir-raj tajjeb. Jiena naraf in-naċ tiegħi, min-naċ tiegħi jarfu lili, bħalma l-missier jaraf lili u jiena naraf lill-missier u għan-naċ tiegħi nagħti ħajti. Għandu wkoll naċ oħra li mhumiex minn dan il-maħjen, lilhom ukoll jeħtieġ li niġbor u huma jisimgħu leħni u jkun hemm merħla waħda raj wieħed. Għalhekk iħobbni l-missier għax jien nagħti ħajti biex nerġa' nieħodha. Ħadd ma jeħodini iżda jiena nagħtiha minn rajja. Għandi seta li nagħtiha u għandi s-seta li nerġa' naħodha. Din l-ordni li ħadd mingħand missieri. Il-kelma tal-Mulej. Jersqu dawk li se jkunu ordnati djakni. Peter Ellul mill-parroċċa ta' San Pawl Nawfragu il-Belt Valletta. Jean Bové mill-parroċċa ta' Marjam della Seba il-Mosta. Ayrton Ray Muscat mill-parroċċa ta' Santa Lucia Verġ Martri l-Tarfa.
Matthew Police mill-parroċċa tal-familja Mazza li Klin. Issir, omna l-Knisja Mazza titlob li inti torna l-dawn għal-Ministeru tad-Djakonat. Taf jistaqbilhomx. Jiena nixed li sar staqriġ fuqhom fost il-poplu Nisrani u stemet il-ferma ta' kollu kien fil-kbir li jagħti l-parir tiegħu fuqhom u minn dak kollu nistab li huma jistoqilhom l-ordinazzjoni. Bil-għajnuna tal-Muri Alla tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, aħna naslu bil-dawn ħutna għall-ordni tad-Djakonat. Il-roddu ħajr bil-għajna. Fil-Vanġelu li għadna kemm smajna dan ir-rabaħat tal-għajt li huwa magħruf bħala il-ħadd tal-għajt tajjeb. Ġesu juża din l-espressjoni sabiħa u profonda diversi drabi. Diversi drabi Ġesu jgħid jiena ir-raj it-tajjeb. Il-kelma tajjeb fil-Grik oriġinali tfisser tajjeb u tfisser ukoll sabiħ. Il-ġurija li tiġbdek. Ħafna drabi meta niltaqgħu persuna li tolqotna b'mod sabiħ ngħidu hekk tolbtok il-ġurija tiegħu. U l-ġurija f'Ġesu ir-raj it-tajjeb hija ġurija li tattirak li tolbtok, hija ġurija tas-sew sabiħa. Eżis ħuti li minnaw u ftit ħin ieħor bit-tqejjed tal-idejn tal-Isqof u bit-talba tal-Knisja l-Ispirtu Santu se jordnakom djakni, nixtieq naqsam ftit ħsibijiet ispirati minn din il-paġna tal-Evanġelju skont San Ġwan. Huwa faċli meta taqra il-Vanġelu li għadna kemm smajna mill-kapitlu 10 ta' San Ġwan tagħmel omelija fuq l-Isqof u fuq il-Qassis, imma id-djaknu x'għandu x'jitgħallem minn din il-paġna. Għax intom se tiġu ordinati għas-saċerdozju li huwa il-Ministeru tar-Raj fil-Knisja, kalla jrid nerġgħu niltaqgħu is-sena d-dieħla. Imma d-djaknu meta jaqra din il-paġna tal-Evanġelju, x'jitgħallem? Jiena nixtieq nissuġġerilkom 3 ħsibijiet li huma marbuta ma' 3 mumenti meta Ġesu jirrepeti l-identità tiegħu bħala r-raj it-tajjeb. Għaliex kull darba jispjega għalih xi tfisser li tkun mhux biss raj, imma raj tajjeb. Fl-ewwel mument jiddistingwi lilu nnifsu mir-raj li huwa mikri, mir-raj li jimpurtaħ minn dak li se jaqla mix-xogħol tiegħu, mella jari l-periklu jaħrab, u Ġesu jgħid mikriju ma jħabbilx rasu minn naċ. Imma r-raj tajjeb jagħti ħajtu għan-naċ tiegħu. Nistgħu ngħidu li
il-qofol ta' diakonat li huwa l-pedament tal-ordnijiet l-oħrajn fl-ordni sagru li hu sagrament uniku huwa li tagħti ħajtek. Inti diaknu veru jekk tagħti ħajtek. Illum l-għotja tagħkom il-Knisja tilqaħħa bħala għotja tal-għażla taċ-ċelibat tal-impenn tagħkom li titolbu f'isem il-Knisja, imma ftakru li intom għaddejja u l-għaddej mhux biss iħares lejn dak li se jaqla, għax dak huwa għaddej mikri. Ħajtu. Anke meta li tagħti ħajtek tfisser li tiġi espost għal periklu. Imma tifhem li il-ministeru tiegħek ma tabbandunax. Il-Knisja f'Malta tilqakom bħala parti mill-kleru tagħha llum. Illum intom bl-ordinazzjoni diakonali tiġu inkardinati fid-djoċeżi tagħna. Hemm rabta bejnkom u bejn l-isqof u d-djoċeżi ta' Malta llum li tibqa' u li hija impenn ta' obbedjenza, imma min-naħa ta' djoċeżi impenn ta' sosten, mhux biss materjali imma fuq kollu spiritwali. It-tieni moment meta Ġesu jgħidina r-rajiet tajjeb, fih jitkellem dwar l-għaqda tiegħu mal-missier u l-għaqda tiegħu mal-merħla. Jiena naraf in-naġġ tiegħi. Bħalma l-missier jaraf lili u jiena naraf lill-missier. L-intimità tagħna mal-merħla tkun intimità tant kbira li l-mulej biex ifissirha jażel din l-immaġni l-intimità tiegħu mal-missier li huma ħaġa waħda. U jerġa' jinsisti għan-naġġ tiegħi nagħti ħajti. Il-preokkupazzjoni ta' Ġesu f'dan il-mument hija wkoll il-komunjoni, mhux biss tar-raj mal-merħla, imma wkoll tal-merħla mar-raj. Fil-fatt meta jitkellem fuq il-lupu, jgħid il-lupu jaħtaf in-naġġ u jxerridhom. L-għadu jipprova jifret il-merħla minn mar-raj u r-raj minn mal-merħla. Ġesu stess jgħid tolqot ir-raj biex ixxerret il-merħla. U l-mulej jagħti ħajtu biex ikun hemm dan id-don ta' komunjoni anke f'momenti iebsa, f'momenti fejn ir-raj ma jridx jibża imma juri kuraġġ. Intom bħala djakni imsejħa biex ixxandru il-kelma tal-mulej u tridu titolbu li l-kelma tagħkom tkun kelma għal kulħadd, bimħabba għal kulħadd, imma tinsewx li se tkun ukoll sinjal li meruħ. U hawnhekk niġu għat-tieni ħsieb, il-mulej jerġa' jinsisti li hu ir-rajiet tajjeb għaliex aċċetta minant il-missier l-ubbidjenza tas-salib. U dan irid jifisser meta jgħid jiena nagħti ħajti biex nerġa' neħodha. Dan hu l-kmand li ħadd minant missieri. Aħna nafu li l-mulej li ħa fuqu il-bixra u r-realtà tagħna ta' għaddej
sar obbedjenti billi jobda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. U din il-ħaġa ma ġarriex kontra qalbu. Ħadd ma joħodjili, iżda jien natija ħajti minn rajja. L-ubbidjenza tiegħu hija ubbidjenza bil-qalb u mill-qalb hija ubbidjenza kordjali li ġejja mill-qalb. Intom imsejħin dan il-mument importanti li fih issiru parti mill-kleru glorjuż ta' Dioċesi ta' Malta, li ħajjitkom tkun immarkata bl-ubbidjenza li taqqatkom ħafna drabi u ta' spiss u kuljum mal-misteru tas-salib ta' Ġesu u fija wkoll il-weda tal-qawmien glorjuż tiegħu. Għati ħajtek, fittex li l-kelma tiegħek iġġib l-għaqda fil-verità u fil-karità, għaqqad qalbek fl-ubbidjenza mas-salib ta' Ġesu. Aħna nwedukom it-talb tagħna, is-sapport tagħna, il-preżenza tant nies li jħobbukom hija xhieda. Jiena nixtieq nirringrazzja lill-ġenituri tagħkom li qegħdin joffrukom lill-Knisja, ħadu ħsiebkom u jibqgħu jieħdu ħsiebkom, u aħna fihom naraw mhux biss kolonni ta' sapport għalikom, imma wkoll xhieda sabiħa tal-frott sabiħ tas-sagrament taż-żwieġ. Illum ma nistax ma nitlobx lir-Rajjiet Tajjeb iberikna bil-vokazzjonijiet. Il-vokazzjonijiet għas-saċerdozju u għal-ħajja reliġjuża, imma wkoll il-vokazzjonijiet għal-ħajja tas-sagrament taż-żwieġ, dawn iż-żewġ sagramenti, l-ordni u żwieġ li jibnu l-Knisja. Dawn is-sagramenti li huma s-sinsla tal-komunità. Għalhekk illum fl-offerta li qed jagħmlu l-ġenituri tagħkom billi jagħtu lil uliedhom għas-servizz tal-Knisja, il-Knisja tifraħ, tbierek il-Alla u tirringrazzjah u titolbu li jberika biżjed għodjiet sbieħ bħal dawn. Jiena r-Rajjiet Tajjeb, ir-Rajjiet Tajjeb jagħti ħajtu għan-naġġ tiegħu. Eżis uliedna qabel tersqu biex tirċievu l-ordni tad-djakonat, jeħtieġ tistqarru quddiem il-poplu r-rieda tagħkom li tidħlu għal dan l-uffiċċju. Tridu intom tiġu konsagrati għas-servizz tal-Knisja bit-tqejjid ta' jdejja u bloti tal-Ispirtu Santu. Tridu intom bimħabba u umiltà taqdu l-uffiċċju ta' djakni biex tkunu ta' għajnuna għall-ordni saċerdotali u ta' ġid għall-poplu nisrani. Tridu żommu l-misteru tal-fidi f'kuxjenza safja kif jgħid l-Apostlu missierna u xandru bil-fom u bil-emil din il-fidi skont l-Evanġelju u t-tradizzjoni tal-Knisja. Lesti intom tħadnu ċ-ċelibat, tridu tħarsu għal dejjem dan il-proponiment tagħkom bħala sinjal tal-loti sħiħ ta' ruħkom
lil Kristu l-mulej minħabba s-saltna ta' smewiet u l-qadi ta' Alla u tal-bnedmin? Tridu intom il-koll tħarsu u tħeġġu fikom l-ispirtu tat-talb li hu l-ispirtu propju tal-ħajja li għaliha se titħlu, u f'dan l-ispirtu tiċċelebraw bil-fedeltà kollha il-liturġija tas-sigħat skont il-kondizzjoni tagħkom għal ġid tal-Knisja, anzi għal ġid tad-dinja kollha. Tridu intom issawru dejjem iżjed ħajjitkom fuq l-eżempju ta' Kristu li issa fuq l-artal se jkollkom fidejkom il-ġisem u d-dem tiegħu. Twiet rispett u ubidjenza lili u lis-suċċessuri tiegħi. Iva inwiet. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Twiet rispett u ubidjenza lili u lis-suċċessuri tiegħi. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Twiet rispett u ubidjenza lili u lis-suċċessuri tiegħi. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Twiet rispett u ubidjenza lili u lis-suċċessuri tiegħi. Iva inwiet. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Nitolbu ħuti eżjies lil Alla l-Missier li jista' kollox biex fil-ħnina tiegħu jogħġbu jsawwab il-grazzja tal-barka tiegħu fuq dawn il-qaddejja tiegħu li qiegħed jaħtarhom għall-ordni tad-djakonat. Mulejnina, Kristu hnina, mulejnina, Addisa Maria Malla, San Michil, Anġli Addisa ta' Alla, San Juan Battista, San Giuseppe, Sant'Anna o San Joaquin, San Pietro, San Paul,
Sant'Andria, San Juan, San Matteo, San Giuda Taddeo, Santa Maria Maddalena, San Stefano, San Laurens, San Vincenz, San Ephrem, Sant'Ignazio d'Antiochia, San Gilian, Santa Perpetua o Santa Felicita, Sant'Elena, Sant'Agnese, Santa Lucia, San Girgor, San Giovanni Tlitavoshrin, San Giovanni Paolo Ittini, Santo Istin, Sant'Atanasio, San Basilio, San Martin, San Cirillo, San Metodio, San Bernard, San Benedetto, San Francisco, San Domingo, Sant'Ignazio da Loyola, San Francisco Saverio, San Juan Maria Vianney, San George Preca, San Carlo Borromeo, Santa Caterina da Siena, Santa Teresa da Gesù, Santa Teresa da Calcutta, Santa Teresa Beneditta da Salib, Beato Paolo Sitta, Beato Charles de Foucault, Beato Nazio Falzon, Beata Maria Deodata Pisani, intom addis incollata alla, Urini namana, Elisnani tolbuk mulei, min kuldeni, Elisnani tolbuk mulei, min kuldnuk, Elisnani tolbuk mulei,
dejjem. Bl-inkarnazzjoni tijak, bil-mewt u l-qawmin tijak, bl-Ispirtu Santu li xerrit fuqna, lilna midin bin, mexxi l-Knisja tijek u ħarisa, Zomm il-Papa u l-ordniet kollha tal-Knisja fir-rabta mqazza tijek. Birek lil dawn il-mażulin tijek. Birek u qaddes lil dawn il-mażulin tijek. Birek qaddes u ikkonsagra lil dawn il-mażulin tijek. Jibat ħaddima ġodda għal satijek. Għati paċi u ftejm tassew li l-popli kolla. Urinina ma kull min mġarrab. Għawina u ħarisna fis-servizzi mqaddes tijek. Ġesu iben Alla il-ħaj. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Il-qammu li Alla t-talb tagħna fil-ħnina tiegħek, wettaq fit-tjieba u bil-għajnuna tiegħek dan li se nagħmlu bil-ministeru tagħna. Birek u qaddes lil dawn li fil-fema tagħna jidrinna li għandna nofruhom għal qadi tal-ministeri mqazza bi Kristu Sidna.
Kun maħna nitolbuk Alla li tista' kollox. Inti tagħti l-grazzi, tqassam il-karigi fil-gradi tagħhom u tqiegħed l-uffiċċji kollha kull wieħed fl-ordni tiegħu. Waqt li tibqa' fl-istess fik innifsek, inti kollox iġġedded. Tħejji kull ħaġa sa minn dejjem bil-providenza tiegħek u kollox tqassam f'waqtu skont il-ħtieġa ta' żmien b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu l-qawwa u l-kelma u l-erf tiegħek. Inti l-Knisja tiegħek li l-ġisem ta' Kristu tagħniha b'kull xorta ta' grazzi. Taqqada fir-rabta fl-imkien tal-ħafna membri tagħha. U bl-Ispirtu Santu tagħmilha ġisem wieħed baqda tal-aġeb. Inta tija li tikber tinfirex u toktor, hekk li tkun it-tempju ġdid tiegħek. Għalhekk int waqqaft fiha ministeru qaddis imqassam fit-3 gradi ta' ministri u għamilthom għaddejja ta' ismek bħalma fil-bidu kont għażilt lill-uliet Levi biex jaqdu fit-tabernaklu imqaddis ta' qabel. Fil-bidu tal-Knisja tiegħek l-Apostli ta' ibnek imneħbħin mill-Ispirtu Santu għażlu 7 irġiel ta' fama tajba biex jgħinuhom fil-qadi ta' kuljum. Ħalli huma jkunu jistgħu jingħataw aktar għat-talb u għax-xandir tal-kelma. U lil dawn l-irġiel magħżula wara li talbu u għedu idejhom fuqhom ħallewlhom f'idejhom il-qadi tal-imwejjed. Ħares ukoll mulej bħarsa taslim fuq dawn il-qaddejja tiegħek li aħna fl-umiltà ta' qalbna qegħdin nikkonsagraw lilek bħala djakni ħajaqdu l-artali imqazza tiegħek. Ibgħat fuqhom nitolbuk mulej l-Ispirtu Santu biex iqawwihom bis-7 doni tal-grazzja tiegħu ħalli jaqdu bil-fedeltà il-ħidma tal-ministeru tagħhom. Jalla jikber fihom kull xorta ta' virtù, jimtlew b'imħabba safja, ikollhom ħerqa għal-morda u għall-fqar, ikunu rżina fit-tħaddim tas-seta tagħhom, iħarsu l-bjuda ta' ruħhom u jimxu fuq it-tagħlim tiegħek. Ħadkun l-imġiba tagħhom xhieda sabiħa tal-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek biex bl-eżempju ta' ħajjithom iqanqlu l-poplu qaddis tiegħek ħalli jsir jixbahom. Għamlu li jibqgħu sal-aħħar qawwijin fi Kristu, kuxjenza li jkollha dejjem kelma ta' tifħir għalihom. U wara li fuq l-art ikunu għexu bħal ibnek li ġie fostna mhux biex ikun moqdi imma biex jaqdi, ikun jistoqilhom imbagħad fis-sema isaltnu miegħu u li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem.
Hu l-Evanġelju ta' Kristu li issa int fi dmir li xandar. U qis li temmen dak li taqra fih, tgħallem dak li temmen u tgħix dak li tgħallem. Hu l-Evanġelju ta' Kristu li issa inti fi dmir li xandar u qis li temmen dak li taqra fih. Tgħallem dak li temmen u tgħix dak li tgħallem. Hu l-Evanġelju ta' Kristu li issa int fi dmir li xandar u qis li temmen dak li taqra fih. Tgħallem dak li temmen u tgħix dak li tgħallem. Hu l-Evanġelju ta' Kristu li issa inti fi dmir li xandar u qis li temmen dak li taqra fih. Tgħallem dak li temmen u tgħix dak li tgħallem. Jina nemmen falla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħallaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru.
mamul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewit għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħalġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu ħali mietu rifnuħ. U fit-tielet jum għam minn bejn imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u jgħad fuq l-yemin tal-missier. U għandu jeġa jiġi bil-glorja biex jagħmel mill-ħajjin u l-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-iben. Jum mweġġa flimkien mal-missier u mal-iben u li tkellem fom mill-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistenna u l-ħajja ta' żmien li ġej.
tolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Atina mulej li dawn il-misteri tal-għajt iqanqluna dejjem ħalli nrodulek ħajr. Biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bla għeda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem bi Kristu sina. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għajt tagħna. U bl-offerta tal-ġisem tiegħu fis-sagrifiċċju veru tas-salib temm is-sagrifiċċji kollha ta' qabel. Waqt li ntelaq f'idejk għas-salvazzjoni tagħna sar għalina l-qassis, l-altar u l-ħaruf. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għajt imxerret ma' kull imkien fid-dinja. Il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżjulek innu ta' glorja u bla għeda itennulek. Għaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex min rajħ ibati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' ratti l-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi.
Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u rodulek ħajr għax għoxbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk, u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles. Ftakar ukoll f'dawn il-qaddejja tiegħek li llum rid tagħmilhom ministri tal-Knisja. Ftakar ukoll fil-kleru kollu tiegħek. Ftakar ukoll frutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqadsa Omm Alla Marija, ma' San Ġusep, ma' San Pawl, mal-Apostoli l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamli magħhom infaħruk ninsabhuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu, jiena talilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fiż-żmien. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħennin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja.
nitolbu. Mulej inti r-raj tajjeb tagħna ixħed ħarsa taslim lejn il-merħla tiegħek. Li qiegħed fil-merat ta' dejjem in-naċ li fdejt bid-demm għażiż ta' ibnek li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Ikun imbirek isem il-mulej. Lajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Ita